Fl-istruttura oriġinali tal-Isptar Mater Dei kien ippjanat li l-helipad issir fuq is-saqaf ta' waħda mis-swali. Deċiżjoni li l-Gvern iżda kien biddel wara parir li qal li kien ingħata mill-Forzi Armati għal raġunijiet ta' sigurta u minħabba li rieħat li kien intqal li kienu jaħkmu fuq l-inħawi. Sal-2008 il-Gvern kienet jagħmel argument favur li l-helipad tkun hawnhekk fejn qiegħda minħabba raġuni ta' sigurta kemm għall-bdoti kif ukoll għall-pazjenti inkluż dawk li huma fl-isptar. Raġuni li tidher li m'għadix valida għaliex f'Marzu li għadda l-Ministru ġew Kassar qal li l-helipad se tiġi trasferita għal fuq blokk D1 fl-Isptar Mater Dei. Blokk li huwa esklusivament għal kura ta' tfal kemm mitwelid inkluż tfal li qegħdin jieħdu l-kura għall-kanċer. Il-helikopter se jibda jinżel fuq swali fejn hemm l-ITU ta' tfal, fejn iweldu n-nisa, fejn isiru operazzjonijiet ta' ġurnata u fejn hemm il-wards ta' tfal Disneyland, Wonderland u Rainbow Unit. Dan ifisser li l-helipad permanenti tal-Isptar Mater Dei se tkun trasferita f'post li l-Gvern innifsu 4 snin ilu kien qal li huwa perikolus. L-ewwel ċaqliqa tal-helipad tal-Isptar Mater Dei iżda se tkun lejn l-Isptar Sanluqa. B'mod temporanju l-helikopter se jkunu qed jużaw il-helipad li kellu l-Isptar Sanluqa. L-użu tal-helipad tal-Isptar Sanluqa se jtawwal id-distanza li pazjenti li jinġibu minn fuq post ta' inċident jew mill-Isptar ta' Għawdex iridu jagħmlu biex jaslu l-Isptar Mater Dei għall-kura. Fl-aħħar snin kienu madwar 1000 il-pazjenti li kellhom jużaw il-helikopter.